Il-pubblikazzjoni Naqra mal-Kokka hi frott ieħor tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, din id-darba f'kollaborazzjoni mal-kittieba Christine Beyer u Alistair Ketkuti. It-tim tagħna ltaqa' ma' Christine u Alistair sabiex jitgħallem aktar dwar il-kokka u l-kotba. L-idea oriġinali tal-ktieb Naqra mal-Kokka ma kienx essaċ ejja ħaniktbu ktieb għat-tfal. Bħala kollegi jiena u Christine, meta konna qed naħdmu fl-iskola ta' Ħaltarxin flimkien, dejjem ħassejna ħtieġa li nagħmlu xi ħaġa iktar għat-tfal li kellna fil-klassi biex jitgħallmu iktar il-vokabularju li konna qed nużaw fil-klassi u inżewqu iktar dak it-tagħlim li nkunu qegħdin nagħmlu fil-klassi. Għalhekk b'dan l-għan f'moħħna bdejna billi kull ġimgħa niktbu xi storja qasira jew xi paragrafu qasir dwar it-temi li konna qed nużaw fil-klassi. Naqra ix-xogħol beda tieħla u beda jinġema' u wara ħafna snin mill-kollega tiegħi Christine ġiet l-idea noħorġuh bħala ktieb, nippubblikawh bħala ktieb. Jien inkorreġġajt Christine ukoll peress li dejjem tħobb tpinġi li tagħmel l-illustrazzjonijiet hi ta' dan il-ktieb u b'hekk nibtet din l-idea Naqra mal-Kokka. Meta ġejna biex nagħmlu l-ktieb Naqra mal-Kokka, ridna noħolqu karattru li magħhom jidentifikaw ruhom it-tfal. U għalhekk sibna f'annimal, għax nafu kemm it-tfal iħobbu l-annimali. Meta bdejna naħsbu u hekk ġina f'moħħa mill-ewwel il-kokka, għaliex nafu li l-kokka hija annimal salvaġġ u annimal li nassoċjaw ħafna mal-erf. Il-kokka hija annimal għarif. Meta naraw l-istejjer tat-tfal, dejjem qishom l-annimali dejjem jirreferu għall-kokka bħala dik l-arfa. Aħna nafu li l-qari jagħtik l-arfien. Allura xemm aħjar mill-kokka iżżomm ktieb f'idejha biex tgħin lit-tfal jaqraw. Dan il-ktieb huwa mirat għat-tfal li qegħdin fit-tieni sena u t-tielet sena tal-iskola primarja. Huwa jitratta temi differenti li jintaqgħu magħhom fil-klassi it-tfal, bħal pereżempju l-annimali tar-razzett, il-karnival, il-miliet, l-annimali selvaġġi. U fih f'dawn it-temi qed ikun hemm stejjer biex inżewqu l-vokabularju tat-tfal kif ukoll poeżiji biex nagħtu aktar idea tat-tfal ta' rima u kif tkun poeżija u biex bekk anki it-tfal ikabru n-namra għall-kodba u għall-kitba Maltija wara kollox. Poeżija Annimali li rajt. Ħriġt il-barra indur dawra, annimali jiena rajt. Xi pjaċiru ġmiel ta' mawra ħadthom miegħi kieku stajt. Rajt ċadina kalma tnaqqar ħafna karawett. Il-ġiraffa taħt il-palma tikol weraq minn fuq nett. Kukkudril kien hemm fi xmara, dembu twil ħalqu miftuħ. Pappagal jinħad gost nara, jiekol frott għax kien bil-ġuħ. Kien hemm żebra kollha strixxi mistoħbija fil-ħaxix u minn fuq il-weraq lixxi kokkattir mimlija rix. U mill-bot rajt il-gurilla ħdejja jiena bżajt immur, isfar kulur stilla ma saqajja serb idur. Kemm fadalli iktar xnara annimali mill-viċin, xi ħut iżgħar, oħrajn ikbar, iżda rrid ftit aktar ħin. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu
lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.